L-ex-chairman tal-Bank Pilatus, Ali Sadr Hashemi Nejad, wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih brabta maksur ta' sanzjonijiet Amerikani fil-konfront tal-Iran. Dan f'każ li m'għandux jaqsam xejn ma' Malta li jmur lura għas-sena 2004. Hashemi Nejad wieġeb mhux ħati għall-akkużi li nġibu kontrih f'qorti fi New York. Huwa ma jingħatax il-ħelsien mill-arrest wara li l-qorti qalet li hemm ċans li jitlaq mill-Istati Uniti. B'reazzjoni l-avukati tiegħu qalu li dan mhux minnu għax Ali Sadr hu miżewweġ Amerikana u residenti fil-pajjiż. B'reazzjoni għall-akkużi kontrih, il-Kunsill ta' Superviżjoni tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji issospenditu b'mod immedjat mill-pożizzjoni ta' direttur tal-Bank Pilatus u minn kull irwol eżekuttiv li kellu fil-bank. Fil-qorti il-prosekuzzjoni qalet li l-ftehim dwar il-bini ta' mijiet ta' appartamenti fil-Venezuela kien riżultat ta' ftehim bejn il-gvernijiet tal-Iran u dak tal-Venezuela. Madankollu l-avukati ta' Hashemi Nejad qalu li l-ħlasijiet ma sarux biex jibbenefika l-gvern tal-Iran u saħansitra missieru kien arrestat fl-Iran għax oppona lill-gvern Iranjan. Intant mal-aħbar tal-proċeduri kontra Hashemi Nejad, l-MFSA neħħietu minn direttur tal-bank u waqfet lill-uffiċjali, diretturi u azzjonisti tal-Bank Pilatus milli jgħaddu tranzazzjonijiet bħal ġbit u depożiti ta' flus mill-kontijiet tagħhom.